ġbin din l-grupp mhux xejn mingħajrek tagħha ta'. Jien ma rridx insib ħbib oħra qarabalhom, rajt? Jien lilhom irrid. Xbajt waħdi fim? Xbajt! Għanna bżonnok, tmur tkellem lil Klara, it-tfajla ta' Bjorn, u tajdilla li dar raġel taħdejjaw, Bjorn ġifieri, kien mija u mija il-biraħ fil-ħodu. Għaliex tinsiħ kull darba l-alarm? ħanoqlok! Zomni Lorenz! Zomni! Ma jien ma rridx nirranġa qarabal. Jiena ħassar irridu. Iva, kont applikajt tal-interview magħkom. Veru? Għada? M'għandekx għalfejn taħseb ħażin fija? Tlift il-mobile dak il-ħin insejtu fil-karozza. Mettju stess jista' jikkonferma lek li kont miegħu. Għandi selfie. Prova biżejjed biex nurik li Bjorn kien miegħi. Uriju li ħanara. Għax mhux qiegħed fuqi. Ibba tisselfi lil Bjorn SAP. Wara x-xogħolek xi tmineta fil-għodu nibqa' sejra dritt għandu u rrid nara dak is-selfie. Għandna biċċa xogħol farret. Tgħidlix farret. Kif dejjem ngħidlek ibni, titlifiex il-Klara, titlifiex għandek tfajla bħal dik, tfajla sabiħa, intelligenti, bil-aqal, tixraqlek tant ibni, inti issa tibda taħseb daqsxejn bis-serjetà. Qiegħed tikber issa, taħseb daqsxejn bis-serjetà għall-futur tiegħek. Jien u ommok dek noħolmu li inti xi darba tissetilja bħal mamluħutek. Kont inkwetana wis, kont tagħmilha ma' dawk l-erba' tiħbieb laqqas biss jafu fejn ħajatu rashom. Ma kienx moment li tqajt magħhom minn dawn. Dak kien żmien ieħor pa, kont għodni żgħir. Jien lest li ntik minn kollox ibni, minn kollox. Kull ma tixtieq, imma trid tikkopera magħna. Jien mhux lest li investi fik jekk inti ma tinvestix fik innifsek. Isma' minni ibni, titlifiex il-Klara. Nistħajlek tistqarli fil-virgoletti, Jason, bħal saħibna Matthew hawnhekk. Li mesni nitlaqa lil Klara li nħobba suppost nitlaqa tgħix ħajjita. Oxo, Għaxxiex. oxo, filosfu li qal illi jekk inti tħobb fjura, m'għandekx tiġbora li xek tiġbora tmut u tieqaf tkun dik il-ħaġa ħajja li inti tħobb. Stra, nissekondak fuq din. Naqbel miegħek. Jason, jien lil Klara nħobba. Inti meta tħobb. Saved by the bell, CFB. Meta ħad titgħallem titfih l-alarm? Nalla ma tfejtux farret. Ferret, ti, mux jekkun jomok CFB, Ara Jason, bażikament jena u Bjorn għandna bżonn nieħdu selfie fil-kafetterija ta' missierek. Dan għal-biraħ kont qed nitkellem ma' Klara, tfajla ta' Bjorn. U għettila li kien miegħi hemmhekk. U issa għandna bżonn prova taf kif. Sewwa, ġifieri dan xo ħajkun magħkom fis-selfie wkoll. X'għandu x'jaqsam għaxu? U jenna, mhux int, ilek issemmi klim. Ordinary dal-għodu. Asmiraklu bħal tat-tiċ ta' kana ma jqajmek lilek. Insomma, sal-lejla rridu neħduh is-selfie met. Aħjar badna mmor nissa. Imma jaħasrek il-kafetterija tiftaħ fit-tlieta kif aħbeġ li tnammorru dal-għodu ħnaqni ngħidlek. Mela, informa l-Jason għaliex ġibniha, mhux ilna nofsija parlaw fil-vojt. Min ħajqgħod ipalla fuq xogħol jien jew int? Baħnan. Għana nilek biex tiġi għaw dal-għodu biex forsi tkun tista' tiftinna l-kafetterija dal-għodu. U jiena u Bjorn nkunu nistgħu mmorru nieħdu selfie u naħarbu lem. Ħalli għada fil-għodu wara li tlesti mix-xifta billej Klara u tmur għand Bjorn. U jkollu selfie lest u jkun jista' jorjula. Ħajorjula. A propositu, kemm il-darba t-tielek din? Fuq kollox hawn tant kafetterija għandna bil-forsi mmorru f'ta' missieru? Imma jaħasra mhux aħjar nkunu safe, awtentiċi, mhux aħjar nikbu darba milli nikbu darbtej. Koxjenza safja bro. Stenna. Nisimgħuni ħbieb. Met. Jiena kelli xi ngħid daqsxejn ma' missieri u żguralla mhux ħajħallini niftaħ il-kafetterija waħdi. Jew ġeralek issa ma' missierek. M'inhiex immur l xogħolux. Għax tafu intom.
Dik il-ħaġa. Kif taqbad tajt? Dik il-ħaġa li isek titqum għax-xogħol u titqum kmieni. Kifra, ux. Kifra. U tannek. Lele. Ux. Proset. Tajjeb. Issa x'se nagħmlu għadha noġbu jibqgħet masħam mas-sodda? Fuq xiex. Is-selfie! Mux tmorru intom il-kafetterija kif tiftaħ fit-tlieta u ħodu intom is-selfie. Ismaħna nilqaw il-kulħadd ta' bħala familja, kulħadd min jiġi ta' ġifieri. U ħanajdilkom. Jekk tmorru issa, hemm offerta. Jekk tixtru cappuccino small, tieħdu wieħed b'xejn. Mbagħad sa x'in id-dom miftuħa. U mhux sa filgħaxija. Ma jena diġa għetlek li ma nistax farret, ta? Jena lekket lek biex immorru dal-ħodu, għax jena fit-tliet għandi intervju, diġa għetlek. U santa paċi kif ħanaqbad nikkonfondi serjament issa ta' ħadd iswilna ħajja din l-interview, fil-għaxija mut li mmorru mbagħad għax li ħaq jidla. Isma'ni xbin. Issa jekk il-lestek mieni mill-intervju, nibatlek, niġi għalik u mmorru malaj. Warrajt, wara kollox torti għadda, ta? Mux id-dima bħacċu tlaqta, melissa jkollok tistenna, għax ħaraq bessa fejna bessa! Bħala bnidem inqisni pjuttost kalm ħafna u nħobb ngħin il-ħaddieħor ukoll. U nħoss li jiena perfezzjonist ukoll ħafna. Infatti ma naqafx qabel ix-xogħol tiegħi jkun perfett. Min inti? Ġejt għall-intervju. X'ismek? Matthew Stivala. ċertifikati? Babe. Kont biżi l-bira għalek ma batlekx. Le, babe, toħodnix ħażin. U ma tafx naħseb fik jien. Għal-ħin kollu naħseb fik jien. Inkun riqet naħlom bik. Inqum fil-ħodu naħseb fik. Irrid inkellmek. Babe, isma' ħan kolli nħallik jien. Tassan ċampillek iktar tard, ta? Ciao, babe. Ciao. Jason. Għajdli, babe. Sorry, da. Għajdli. Jason, ma jistax kun nibqgħu sejrin hekk. Ija, mela. Trid tibda terfa' ftit responsabilità. Issa qed tikber. U għada pitada l-biznis ħajaqa fidejk. Il-kafeterija ħat ispiċċa tieħu ħsiba int. Fimt jew le? Ija, mela. Jiena u ammok, għada sejrin jumejn fl-Lukanda. Ija, mela. Jumejn fej? Jumejn fl-Lukanda. Taf xi ġifieri int? U jien? Inta da fil-ħodu ħajkollok tqum li kmini. Xi l-ħamsa? Fl-erba nqum lek daħi. Tant aħjar. Ħalli tidra tqum kmini. Mela nibqgħu hekk. Għada fil-ħodu tqum li fl-erba. Saj lek. Inqum lek, da. Trid tmur tiġbor xi affarijiet mill-post tas-soltu. U tibqa' sejjer dritt il-kafeterija u tiftaħ. Ħajkun hemm Mario u Deri li jistennewk. Ila tgħid li ommok ta' li jimmiġnun lil sanafda. Eżatt, għandha raġun il-mami għax miġnun. Timmeraviljani jibni. Sewwa ngħidlek li tlift il-alla f'ħajtek. ħanerġgħu nibdew da. Lej aħfirlu għax ma jafx x'inhu jagħmel. Kemm ser indu minn waħħalek inkwatru affarijiet fil-kamra tiegħek? Għandek inkwatru tal-Madonna tal-Karm ħdej is-sodda. Għandek ieħor tal-Madonna fuq rasek. Slaleb ma' kull imkien biex forsi tirrealizza li tlift lill-Alla u missejt il-qiegħ. Wara neħjom li minn hemm ta' għax biċċa ta' kamra ġibt il-qisa l-Kappella Sistina da. Jekk hemm bżonn ninġib il-Vatikan bil-Papa b'kollox biex forsi titgħallem li l-assu huwa l-akbar dnub faħxi li hemm. Jekk ma tqumx għada fil-ħodu, se jkollna inkud kbir. Dal-jumejn importanti ħafna. Assi jiġu ħafna nies minħabba dik l-offerta li hemm li tixtri cappuccino small u tieħu ieħor b'xejn. Niftakar kelli dawk 13 sena kienu għadhom kemm reġgħu telgħu nazzjonalisti fil-gvern. U peress li ommi kienet kanvażer tal-Ministru, kont ilħaq floor manager dak iż-żmien. Fejn? Fimtek. Kemm domt? Isu 170 Sewa. sija. 7 ijiem. Ma dak iż-żmien kont għadni żgħir, ta' kont nixba mill-affarijiet malajr. Issa differenti.
U ma jfessirx li dik l-esperjenza mal-mitni xejta, anzi għal-mitna ħafna. Sewa. Sorry. Ara, jien lest nitgħallem ħafna. Dan ix-xogħol minn dejjem kien joġobni għax fih ċertu avventura hekk fih innifsu. U l-programmi li tagħmlu intom vera huma programmi professjonali. U kif qed ngħidlek jiena dejjem iffukat u metikolus. Assem minni ta' kultant nitbellaħ bija nnifsi kemm jiena dedikatek lejn xogħli. Kif eżempju? Per eżempju, Titfi l-mobile. għajd li farret. Għal-farret. Aw, ċali, u għandek farret f'nofs wiċċek uħsiebu ta' Ejja. Għajd li Bjorn, għax kont qed nitkellem ma' xi ħadd. Kellu farret f'wiċċu żgur. Kif taf? Les mill-interview. Mhux eżatt tifhimni għax għandi eżami żgħir issa. Il-Marelli, issa x'se nagħmlu għajt? Issa kif il-lest inċempillek u niġi għalik u. Għammur għax qed jistennewni. Ċaw. Lorenz. Matthew, all right. Okay, nqala xi ħaġa. Xinqala? Mela qed tużaw is-super glue. Għax ta' għalat li problema med. Għax qed tużalu il-laptop u qed nużalu word fuq insomma. U weħed, ma nafx ħan għamel issa. Ma nafx ħanqbad ngħidlek Lorenz, hemm minni ta' xi ma tantx nifhem fil-computers. Xtaqt nikteb naqata ktejjeb fuq iċ-ċajt u dal nagħmel taf inti jiena peressi jiena natural born comedian. U issa waqaf kollox jiena ma rridx nitlef kollox taf inti u speċi xogħol li nagħmel u hekk. Hemm minna ma nafx ngħidlek Lorenz hi. Dave, anki inta moħħi dejjem fik, dejjem moħħi fik jien. Nisma, taf x'għandi jabtit nagħmellek hux, Allura, x'inti libsa? Jiena flok qalti. Bataħħa, Jace. Aha. Jien bil-boxers jgħat. Immisma, issa mhux aħjar tinża, inti ħalli nkun nista' ninżajjer. Tajba, għadda zekara, għara ninżar, Lorenz, ħasra tinża xejx, tinża intu koll. Okay, all right. Jace, tabbar lem naqa. Dan, għatek kaċċini, jaw it-tejr. Pjuttost qed ngħira l dik li hemm fuq il-linjom jak, ha? Għala. X'min jaftużu fjetta bik. Oh, sweet. Le, xejn. Inti kompli jinża. All right, okay. Iwa daħħa naqratlek ja ħasra. Mur isħon x'imkien ieħor jekk trid, għaw tan spazju għaw ġew. Iva, missawn ġew saħja, x'idin nagħmel. Ġerrihom lem. U b'dan ritmu li aħna mixi mhux saqajja ħajġerrew. Ja, itlaq. Bejba, wow. Iż-żajt, Iva. Lorenz. Met kemm ninżal boxers. X'tinżal boxers, min? Ilbes minn hemm. Ara, isma'ni naqra ja ħasra. Fil-kasaqbad qafas control alt delete. Orrajt u għamel task. Dik biss tista' tiġini f'moħħi bħalissa. Issa ħajkolli nħallik għax għandi ħafna x'nagħmel, ta' qafas li jetlek. Okay, issa naffassom. Ra naqra x'għamlet, nqatat il-linja. Naħseb spiċċat il-batri. Ħares, għamurni xi ċaġa x'niekol. Trid ħaġa? Ejja, ġib. Isma' tinsix iċċempel il-Bjorn biex tiltaqgħu tmorru tieħdu dak is-selfie qabel jidlam, tajjeb? Le, dak minna leħli għadni l-interview jina xatlu li kalli eżami wara.
Ħammur. Kew huma ħalwin, ha? Issa nbilli qed naraw daw il-kreaturi sofru. Tafu li dana. X'in għamlu issa minn nhar is-selfie? X'idin nagħmel Bjorn jekk kelli interview? U relazzjoni tiegħi? Il-fatir tiegħi. Ħajmantnini missierek? Farret senior? Klara ġejja ħdejja u jien se nkun minn nhar is-selfie tagħna. Ejdli inx ħanejdilha għadha fil-għodu meta nsiba ma' wiċċi. Mhux bonġu? Daħħakt! Ara Bjorn. Sa fil-kasa da fil-ħodu naddi għandek. Alright, u neħdu s-selfie. Ek jew bekk Klara mux xi tminja tiġi għandek wara shift. Għalek, niġi għandek qabel u naħduh qabel. Imma mhux se nkunu ġol kafetterija met. Dak kelli skop li nkunu ġol kafetterija u naħdu hemm is-selfie. Iwa jew ħasra mhux tgħidilha li ħriġna naqa' barra dak il-ħin u ħadni hemm. Allura issa titkellem. Stajna qbanna u ħadni il-birħana tajn is-selfie b'dar raġunament. Kwa vadis Matthew. Iwa madonna jekk għandek problema mhux tipprova solvija Bjorn. Mhux għax jeħdu qed teqret issa. Taffaxxinani bil-problem solving skills tiegħek net. Thank you. Impeccabli kemm huma daħna. Minn tal-inqas hemm seba' stages ta' problem solving skills. Ikun aktar plawsibbli jekk tifollow jom. Taf x'inhu plawsibbli bħalissa? Li nitfak seba' piedi taħt l-art. Wow, met, isma. Toġbok di? Xit, men, dik mini. Waħda tkellimna fuq Facebook. Għafim niddajaqni tiffittani ta' ħanajt kollox. X'in qala la mela? Tittaħraġ miegħu. Din diġà kienet ħarġet mal-qarabal. U se daret għalija. Disgrazzjati tħobbhom mela jekk ħarġet ma' Johnny? Ngħidlek dak kien żmien ta' żmien John il-qarabal. Jerġa' jiġi ta' dak iż-żmien. Il-qarabal ħadd ma jħodlu postu met. Uej, ħasra titkellmu u jissu kien xi alla da Johnny. Titkellem hekk għax ma kontux titħamlu. M'għandux jaqsam. Insomma, jina ħana rammur xaxa dak mieni fil-qaħ biex erbata fil-ħodu rrit inqum. Bħalissa hemm dik l-offerta li tu kapoċino żgħir u tu għed bxej. Ħana ngħidlek. Inti fil-każ aqbad itfa' l-mobile fuq l-imħadda ma' wiċċek. Alright? U jiena naqbad inċempillek sakemm tqum. Fil-każ apparti ċempil għamel alarm ukoll. Alla ħares ma tqumx hekk Madonna mbagħad ngħid dammit fl-irqat. Tibża xiparaw fuq ikun jonqoshom jien. Inti ħana ngħidlek. Jiena fl-erba' nibda nċempil. Alright? U mbagħad Bjorn, kif iqum da nibqa' ġej għalik u nieħdu s-selfie. Ħalli kif Klara tiġi għandek wara xifta bil-lej, issibek hemmhekk bħal kelb tal-fenek bis-selfie list. Fimt? Bawaw? Matthew, is-selfie mhux ġol kafetterija. L-awtentiċità tas-sitwazzjoni. Deal! Ftemna. Għandek xi problema fl-eyeballs jew? Ndejqek nħaresux. Ja biċċa tabba. Hemm mara l-kuxjenza. Qed tibkilek biex toħroġ minn dak il-ħmix ta' ġisem li għandek. Ja biċċa tabba. Ja, oħroġa naqqa l-arja Metti oħroġa, Kemm tiramettija biss. Trid tifhem il-kuxjenza tajjed ġisem maħmuġ bħal tiegħek. Imbagħad int wara dak li għamilt, Ja qattil. Ja biċċa tabba. Jekk tibqa' ma tammettix dak li għamilt lili, jekk tibqa' ma tammettix li int qattil, dik lid ħatibqa' ddur monqok u ħatispiċċa fil-qabar ħdejja sieħbi. Ja biċċa tabba. Tereq Mett, dak li ġrilek meta tipprova taħrab mir-realtà. Qatt minn ħatiħu kontroll tal-grupp.
tista' ddum toħlom. U sna minn kollox biex ma jnexxilekx. Jimportan insultak! Insultani, sorry, insultani. Ja biċċa ta' baħnan! Thank you. Ma jimportax! Issa jimporta tgħidli x'għandek f'moħħok tagħmel biex jiena ma nerġax naqdu l-grupp. Wieġeb! Għat muħassib pożġa qalbek qabel tammetti li minn xejn minn għajri. Taħħa fint! Ammetti. Titkellimx qabel ma nsaqsik mistoqsija diretta! Fint għax taqla! Okay. Dik mistoqsija diretta kienet, alright? Issa, weġibni għal-mistoqsija l għamiltlek propja. Xkejt il-mistoqsija zatti? X'beħsibek tagħmel biex ma jirnexxilix naqdu l-grupp? Għadek għastaf xinu ġejalik. Rachel, xin qala? Matthew Rachel. Naf, għetlek bismek forsi. ċiġifieri għet li bismi? U Eġibt, u għet. Rachel, xin qala? Le, jien għatlek. Matthew, Rachel jien. Le ta' jien għetlek ek. Smeri nejx hija ħasra. Jien għetlek Matthew, Rachel. Jesus, Rachel, għed li ġara. Għaw siħbek tajren zibel, Paċivil. Għamil lejli ġu għara, jirrit uħrax miħaj bil-fors. Mbot jisu għamil id-dwejja u siker. Għarax ħat għamil u għaliħ. Iwa, jaħasrax ma qbad ċuħriġt miegħu. U għan ma joġobnix. U tu jena ma noħroġ maħbib tal-Alexis tijaj. Bis-sereta jew. Eksa xamilna ġematajn uħorġu fl-imkien. Fidejk, ejja liħ. Iwa, sten, fejjat Paċevil. Oj,